L-estiet triq rurali fix-Xewkija bil-Kunsill Lokali ta' dan ir-Raħal Awċi ibbenefika minn 170,000 euro. Triq tal-ħorob hija triq rurali l-ġmil tagħha qalb il-pajsaġġ Awċi li gawdiet minn tranġar riżultat ta' fondi Ewropej u dawk pubbliċi. Bħala parti mill-programma l-Iżvilupp Rurali għal Malta sas-sena 2020, f'għawdex bosta toroq rurali qed isirilhom xogħol għal benefiċċju tas-settur agrikolu u tal-komunitajiet rurali. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-aħħar triq irranġata fix-Xewkija, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-bidja saħaq li bosta kunsilli lokali, inkluż dawk Awċin, qed igawdu minn fondi allokati. Dan ifisser ukoll qed jibbenefikaw madwar 1500 bidwi. Għaldaqstant qegħdin inkomplu nimxu u ninvestu raħal sabiex intejbu l-infrastruttura wkoll għall-bdiewa tagħna u dawn naħseb huma mezzi kif il-bidwi u r-raħal tagħna jkun jista' jibbenefika b'mod dirett il għaliex dawn it-toroq bħal dawn li huma ġewwa biex ngħidu hekk iż-żona rurali huma dawk it-toroq li jagħtu l-aċċess għar-raba tal-bidwi. Is-Sindku tax-Xewkija Pola Zoppardi wera s-sodisfazzjon tiegħu għax-xogħol li saru spjega kif il-Kunsill applika wkoll għal fondi biex jiġu tranġati il-ħitan tas-sejħ. Dan biex tkompli tisbieħ il-kampanja fil-madwar ta' dan il-post fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet.